kebab ta' fonzu. X'għandek bżonn? Werqa ħassa, nofs tuffiħa safra, 2 tadamiet żgħar, 2 enbiet ħodor, 2 enbiet suwed, 2 frawliet u nofs ġbejna bajda. Għandek bżonn ukoll chopping board, sikkina, platt u 2 stikek tal-kebabs. Kif tagħmel il-kebab? Aħsel il-frott u l-ħaxix. Qatta l-ħass fi strippi u għamlu fi platt. Għamel it-tuffieħa rasa l-isfel fil-platt fuq il-ħass. Aqta l-ġbejna f'4 biċċiet. Issa fuq stikka daħħal ta' dama, biċċa ġbejna, enba ħadra, biċċa ġbejn oħra, frawla u enba sewda. Għamel l-istess fuq l-istikka l-oħra. Waħħal il-kebabs fit-tuffieħa. Il-kebabs lesti.